għaddew 24 siegħa oħra. Is-saga 17 Black komplet tikber. Ħadd ma refa' responsabilità politika quddiem fatti ċari u Muscat għal jum sħiħ kompletament fil-muta, jaħrab kull forma ta' kuntatt mal-medja. Dan wara li fil-jum ta' qabel il-kap tal-Partit Nazzjonalista xejjen għal kollox id-difiża li qed jagħmel il-Prim Ministru għal sħabu f'Kastilja, Konrad Mizzi u Keith Schembri. L-erba' Adrian Delia espona l-gideb tal-Prim Ministru u ġab fix-xejn bil-provi l-argumenti li qed jipprova jagħmel Muscat biex jibqa' sal-aħħar jiddefendi dak li bl-ebda mod possibbli m'għadu difensibbli. Fost l-oħrajn fisser kif Muscat juża t-tarka tar-rule of law u jgħid li l-awtoritajiet għandhom jitħallew jaħdmu f'awtonomija u fl-istess nifs jgħid li Keith Schembri mhux qed jiġi investigat. Ċanja fuq 17 Black, mhux fuq Keith Schembri. Ma huwa għandu min qallek? Min qalli. Ja, min qallek? Reuters irrapportaw li u mdaħħal fil-Panama. L-ewwel ħaġa għandu secret company il-Panama. Imma l-investigazzjoni fuq 17 Black. Mhix fuq Keith Schembri. Minflok ħanoqogħdu niġu ngħidu għax hemm investigazzjoni fuq Keith Schembri. Mhix veru, l-investigazzjonijiet huma fuq 17 Black. Full stop, fresh line. Adrian Delia xejjen għal kollox l-argument ta' Muscat meta juża r-retorika li l-inkjesta ibiss fuq il-kumpanija, għaliex fl-aħħar mill-aħħar inkjesta bil-fors tkun ibbażata fuq persuni. Dan huwa argument bażiku li jinftiem minn kulħadd tant li ġurnalist staqsa lill-Prim Ministru jekk il-Pulizija kienx se tarresta lil 17 Black. L-investigazzjoni hija fuq 17 Black, ġifieri l-Pulizija jridu jibgħatu 17 Black il-ħabs. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kisser ukoll l-argument ta' Muscat li jgħid li ma jarax rabta bejn 17 Black u Chief of Staff tiegħu. There's no link between Keith Schembri and 17 Black when he himself listed as what part of Jekk trid tisma' lilek innifsek waqt qed tistaqsini isma' lilek innifsek. Tista' tink teskludi lil Keith Schembri jekk Keith Schembri huwa direttament implikat f'din l-investigazzjoni. Tgħidu inti, jiddispjaċini, qed tgħidu inti. B'risposta l-argument ta' Muscat, Delia għalhekk. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qed jgħid li ma jara l-ebda konnessjoni bejn il-kumpanija 17 Black, Keith Schembri u Konrad Mizzi. Meta dawn huma stess innifisom iddikjaraw li kienu se jirċivu 150,000 euro fix-xahar kull wieħed, 5,000 euro kuljum, mingħand l-istess kumpanija 17 Black. U da fil-kumpaniji sigriti tagħhom f'pajjiż li fih isir il-ħassil tal-flus. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fisser li Muscat gideb ukoll meta fi programm ta' diskussjoni iddikjara li Keith Schembri ikollu jirreżenja jekk ikun qed jiġi investigat. Keith Schembri diġà qal li jekk kemm il-darba huwa b'xi mod jew ieħor tibda xi tip ta' investigazzjoni kriminali fil-konfront tiegħu u jirreżenja minnu fih minn kwalunkwe kariga li jkollu. Dik hija l-pożizzjoni tiegħi ċara u tonda. Mhux talli hekk, talli Muscat jibqa' joħroġ u għal Schembri u jsostni li għad għandu fiduċja fih. Full faith in him. U evidenti li kawża tas-saga 17 Black, Muscat din il-ġimgħa tilef il-paċenzja mal-ġurnalisti u saħansitra ipprova jirridikolhom. Intom qed tippruvaw iddawru il-kliem li sfortunatament forsi ma kull darba rid noqgħod nispjega dak li qed. Jekk tridu tisimgħu li l-konfuskom titkellmu, għamlu intervista ma' konfuskom mal-ħajt. U waqt li Muscat juża dan id-diskors fejn hu evidenti li jinsab skomdu jwieġeb fuq 17 Black, sa issa għadu ħadd ma refa' r-responsabbilta politika. Kristina Majra, Net News.